Strajk nazzjonali huwa ppjanat fl-Italja għal ġimgħa 25 ta' Ottubru. Strajk li mistenni paralizza pajjiż sħiħ bis-servizzi tal-ferroviji u t-titjiriet mill-ajruporti jiġu affettwati direttament. Dan l-istrajk ġenerali sejjaħ minħabba li Italjani jinsabu imxebba bis-sitwazzjoni tal-pagi fil-pajjiż u l-morsa tal-għoli tal-ħajja. Il-ħaddiema tal-linja tal-ajru nazzjonali għall-Italja se jifqu jaħdmu f'nofs il-lejl. Il-bdoti, l-ekwipaġġ tal-kabina u l-impjegati l-oħra tal-Italja se jipparteċipaw kollha fl-istrajk, b'kollox se jitħassru 240 titjira. Il-Ministeru għall-Infrastruttura u Trasport qal illi ħafna ajruporti individwali se jkunu affettwati minn dan l-istrajk fosthom dak ta' Malta, fejn mistennija jintlaqtu madwar 1200 passiġġier li kienu se jivvjaġġaw minn u lejn l-Italja. Dawn jinkludu vjaġġ minn Katania fit-8 nieqes 5 ta' filgħodu, vjaġġ minn Ruma fil-11 nieqes 5 ta' filgħodu, vjaġġ minn Bari fis-2 nieqes 10 ta' war nofsinhar, vjaġġ minn Palermo fit-3 u kwart ta' war nofsinhar, vjaġġ minn Catania fl-4 nieqes 20 ta' war nofsinhar u ieħor fil-5. Fl-10 nofs u 5 ta' filgħaxija se tkun affettwata titjira minn Ruma filwaqt li l-aħħar titjira affettwata se tkun minn Catania f'nofs il-lejl nieqes 5. Affettwati wkoll it-titjiriet lejn Catania fis-6 nieqes 10 ta' filgħodu, vjaġġ lejn Ruma fis-7 nofs u 5 ta' filgħodu u ieħor fid-9 nieqes 10. Vjaġġ lejn Palermo fis-sija nieqes 20 ta' war nofsinhar kif ukoll it-titjira lejn Catania madwar nofs siegħa wara. Fis-7 nieqes 20 ta' filgħaxija se tkun affettwata titjira lejn Ruma u oħra lejn Catania fl-10 nieqes 10 ta' filgħaxija. Intant l-istrajk ġenerali fl-Italja mistenni affettwa wkoll diversi servizzi minn universitajiet u skejjel kif ukoll is-servizz mogħti minn diversi uffiċċji tal-Gvern.